Ċifri tal-NSO jikkonfermaw illi għal xahar ieħor il-ħajja kompli tola dan kif reġa' kien hemm żieda fl-indiċi tal-prezzijiet. L-istatistika maħruġa t-tlieta turi li fix-xahar ta' Ottubru kien hemm mill-ġdid żieda fil-prezzijiet ta' prodotti bażiċi, żidiet li qed jaffettwaw direttament lill-familji Maltin u Mawċin. Din ix-xejra ta' żidiet ilha għaddejja għal diversi xhur kif jikkonfermaw l-istess ċifri tal-NSO. Fil-fatt l-istatistika turi li ilna kważi sena sħiħa xahar wara l-ieħor nesperjenzaw żidiet fil-prezzijiet. Fost l-aktar prodotti li raw żidiet fil-prezz kien hemm il-ħwejjeġ u żraben, appliances u spejjeż marbuta mad-dar, prodotti ta' saħħa u kura personali kif ukoll l-ikel. Skont eżerċizzju li kien għamel Net News fl-aħħar ġimgħat, xirja ta' affarijiet li kull familja tuża ta' kuljum u li bi kważi 10% f'temp ta' 12 xahar. Dan l-ammont ma jinkludix iż-żieda fil-prezz tal-mediċini kif ukoll il-kontijiet tad-dawl. Madankollu skont il-Gvern, iż-żieda li kien ħaqqu l-ħaddiem Malti għall-għoli tal-ħajja bbażata fuq il-prezzijiet ta' din is-sena kienet ta' 175.